Ir-residenti ta' San Pawl il-baħaret jgħixu f'biża' wara sensiela ta' ġlidiet li seħħew fil-lokalità fl-aħħar jiem bl-iktar waħda riċenti tħalli żewġ Serbi u Libjan jingħataw il-kura għal ġrieħi serji illi sofrew. Il-każ seħħ nhar l-erba' filgħaxija meta fit-8 u nofs ir-residenti ħarġu jittawlu minn djarhom fost twerżi u għajjat. Jirriżulta li gruppi ta' nazzjonalitajiet differenti Serbi u oħrajn li nistgħu jitkellmu bl-Arbi aktarx Libjani kienu involuti fi ġlieda kbira li rriżulta l-involvjiet xejn inqas minn 9 persuni. Fost l-oħrajn, apparti ddaqqiet bil-ponnu bis-sieq, il-persuni involuti użaw ukoll numru ta' baseball bats. Filmat miġbut mir-residenti jidher wieħed mill-irġiel li fajjar daqqiet ta' baseball bat lejn ieħor li kien diġà mixħut mal-art ferut. Din mhijiex l-ewwel ġlieda simili li seħħet riċentament. Novembru li għadda ġlieda oħra ħallit serb ta' 43 sena midrub serjament u ieħor mill-Maċedonja li kellu bżonn jingħata l-kura. Dan minn barra numru ta' argumenti fuq skala inqas serja li qed iseħħu ta' kuljum minn barra gruppi li qed jinġabru skont in-nazzjonalitajiet tagħhom jixorbu u jagħmlu l-istorbju barra bars u stabilimenti oħra. Fil-fatt il-ġlieda tal-erba' filgħaxija jidher li bdiet barra stabiliment simili u komplet tinfirex mat-toroq f'Boġibba. Residenti oħra li tkellmu magħna esprimew ukoll tħassib li jista' jmiss tpattija għal dawn il-ġlidiet illi jikxfu l-firda kbira u s-segregazzjoni illi hemm bejn il-gruppi differenti. Saħansitra persuna li fuq il-medja soċjali semmit kif matul iż-żmien tal-miliet madwar San Pawl il-Baħar kien hemm barranin iduru u jfittxu li jixtru baseball bats. Il-biża' tar-residenti ġew ukoll mill-fatt li ħafna mis-Serbi f'pajjiżna huma ultras tal-futbol Serb, ħafna minnhom mill-grupp magħruf bħala Grobari, kelma Serba li tfisser deffina. Dan huwa rifless fil-graffiti li dawn il-gruppi imlew kull imkien bihom madwar San Pawl il-Baħar fejn il-kelma Grobari qed titħażżeż bl-isprej. Grobari huwa l-isem tal-partitarji tal-klabb tal-futbol Partizan Belgrade. Dan il-grupp tant huwa aħraġ li fl-2007 ma tħallix iktar jattendi għal kompetizzjonijiet Ewropej minħabba aġir illegali, violenti u distruttiv. Dakinhar mijiet marru għall-logħba kontra Zrinjinski Mostar f'Mostar il-Bosnia fejn qajmu gwerra mal-Pulizija u l-partitarji avversarji. Il-biżajil il-graffiti f'San Pawl il-Baħar huma wkoll messaġġ u residenti qed jistennew ritaljazzjoni minn ħin għal ieħor minn persuni li huma magħrufa lir-rivalità sportiva u iktar dik politika li teżisti fil-Balkani jieħduha magħhom kull fejn ikunu.